Frank, minn tal-inqas 8 banek irrifjutaw li jiftħu kont bankarju għal kumpanijiet tas-Sur Keith Schembri u s-Sur Konrad Mizzi. Dawn il-banek ma ridux flushom, inkluż banek bla rekord ta' ħasil ta' flus fid-dinja. Anke huma sabu dawn ir-rabtiet politiċi goffi wisq biex jaċċettawhom. Il-banek ma ħasbux li din kienet fake news. L-istess il-pajjiż ta' New Zealand ma ħasibx li din kienet fake news. Din hi kwistjoni dwar tmexxija. Meta fl-10 ta' April żvelajt l-email li waslet biex is-Sur Cheney ta' Nexjabiti jiftaħ trust fi New Zealand għal Schembri u Mizzi. L-għada filgħodu il-Prim Ministru ta' New Zealand John Key ħabbar investigazzjoni fit-trust barranin. Din waslet biex is-sena li għaddiet New Zealand bidlet il-liġijiet tagħha dwar trust barranin. Allura dawn grati li permezz ta' Malta indunaw x'kien hemm ħażin fis-sistema tagħhom u bidlu dak li kien hemm ħażin. New Zealand impurta dwar ir-reputazzjoni tagħha. Saħansitra il-banek dajfa ta' Mossack Fonseca impurtom mir-reputazzjoni tagħhom. F'Malta il-gvern ma ħal ebda azzjoni. Għalija din tajt ħafna dwar kif il-kumplament tad-dinja tħares lejn Malta u kemm minkejja dan kollu l-gvern Malti ma jimpurtax. Għal darb'oħra nenfasizza li din l-opinjoni personali tiegħi. Neil.